Dan il-programm jiġu bl-ilkom biex xewqat tajba ta' Mr. Fish, Grand Hotel Excelsior, Camilleri Wines, Vigiline Market Center u prodotti G-Pass. Selmilkom għal-programm ieħor Mr. Fisherman. Fil-fatt ninsab fuq il-vapur t'Għawdex. Iva, illum Mr. Fisherman se jkun iddedikat mill-iżola sabiħa tagħna Għawdex. Aħna llum se niltaqgħu ma' personaġġ verament interessanti, ma' Anġlu ta' ħaqqu. Anġlu mimintu kien żgħir kien jarma in-nases tal-Vobi. U llum se mmorru niltaqgħu ftit miegħu naraw daqsxejn dan il-laqam ta' ħaqqu minn fejġej u naraw daqsxejn din l-esperjenza. Kif anka wieħed forsi jista' jurina kif tintrama nassa tal-vopi biex tintrama l-affarijiet li jużaw u forsi jekk it-temp jippermetti noħorġu wkoll xi waħda forsi nitfgħu tefa' flimkien. Nitfgħu xi nassa nispjegaw lit-telespettaturi kif wieħed għandu jarma biex imur bin-nassa tal-vopi. Insomma, nista' ngħidilkom li perswasti se jkollna programm verament interessanti, jien diġà looking forward ħafna li n-esperjenza din il-mawra ma' Anġlu. Jiena ħassoltu dejjem inġib qasba miegħi, intom tafu s-sadrajtuni li kull fejn nirkeb inġor qasba miegħi, ġibt qasba tal-ġigi u jekk jippermetti forsi niġġigjaw ftit ukoll issa naraw. Mela, aħna se ninżlu minn fuq vapur t'Għawdex u nerħula triqtna lajn sielem ħa niltaqgħu ma' Anġlu. Narakom hemmhekk. Sanna, għajn sielem, ħalli niltaqgħu daqsxejn ma' Anġlu ta' ħaqqu. Għaluli li dan il-garax fil-fatt diġa it-tawaltu rajtu mill-ġemp jiena. Anġlu, insellimlek u nirringrazzjak tal-li oġbok tilqa l-istedina ta' Mr. Fisherman biex impoġġu il-qeda u nitkellmu daqsxejn miegħek kemm fuq il-ħajja tiegħek relatata man-nassi, relatata mal-vopi, insomma, jiena ħanpoġġu bil-qeda wasanna aħna ħanna naraw daqsxejn. Kif aħna għandu rajt? Isħana, Anġ, isħana. Spiegaj daqxejn, għattilom li sen il-taqaw ma' Anġlu. U għattilom jgħajdu lu taħaqqu. Taħaqqu minn fej ġeja, Anġ? Taħaqqu ġeja mil-Buznannu. Mil-Buznannu. U aħna ġwiri kanna n-nannu kil. Kienu ħafna ħwa ħot missiri, u aħna u kil. U missiri kien għallim n-nassi. U inti allura, ta' kem meta din xi ħaġa interessanti, għax l-ewwel nett tajjeb li narfu li u napprezzaw li din hija sena sabiħa ħafna u sena li naħseb tittirita biex tkun kapaċi tagħmilha, naħseb sena li tittintiret. Inti ta' meta bdejt tarma l-ewwel naħsa tiegħek Anġ? Jien naħseb li kelli 8 snin jew inkas meta kint nagħmilha. Meta kont diġà tagħmel naħsa waħdek, araw daqsxejn. Kien ikun ma' nannu. Nidħullu ġa n-nassa, għal-nassa tal-azmelli, daw kil-gbur. L-azmell ma' n-nix minni, mux kien zarmojt. U kien jgħid li, ejja jennej, ħallin tik xelin. Ħallin tik xelin. U xelin kien jgħid lu kelb. U dal xelin u loġ bita kħajt u jgħu loġ. Eta, iġa, għas kien id-jgħu loġ, ġibiri. Id-jgħu loġ bizben, biex d-jgħu mur-nejn. Biex d-jgħu mur-tejn, ġibiri. Għax tit kont najn. Ġanna s-nassa tkun kbira ekkalja saba foluti, daħsil bebek, u jek inti kum ġannassa, u n-nawillu, għax wahdik ma tagħmilix, ma s-sawijiex, daw kun nassi kbur tal-azzanli. Umbat n-nassess iż-żar, ħanajtek n-nassess tal-vopi li nisperaw li ovvjament aħna mmorru n-esperjenza u sajda flimkien ma' Anġlu u naraw daqsxejn din is-sajda kif issir. Dawk meta bdejt tagħmilhom? Minn dejjem kien nagħmel. Minn dejjem ukoll. Missieri kien għallimna kellha, aħna kienna sit-taħwa, u għallimna kellha nagħmlu n-nassi.
Uwint kien lajx inti għagda, nġiħi t-mur għal-Vubi? Aħna dejjem s-sena kella għal-Vubi. Għal-Vubi ġibiri kienna kunu bil-Lempira, dik ix-xikbar kbira nsimmu bil-Laj. U naħdmu għal-Laznellej, dik n-nasir kbur. U għal-Vubi, u għal-Lampuki. U għal-Lampuki. Mela. Ejja naraw daqxie ħi xpiega għanna Anġlu għax għanna surmast għdejna tajjeb li napprezzaw kolli dinija sena kif diġa spiegajna li titterita li mux faċli li weħti id-deċi di għaj tismallum għan armar murġib li li narma din il-nassa kiku kobba nġiba. Din tibda minnaw. Nispera li r-reġija. L-ewel ta' għamil din tun kazba din. Kazba din. Iġi firja unek għandek id-disa u Id-disa din. U l-qazba. Din ilu kien iġiba l-gvar. Teżmin ma għadux iġibilu ilu. Kisu 40 sena kien naxtrajnija maħt l-gvar minn il-pixkrija ta' Multa. Sawa. Mbagħad kien iġiba wieħed mix-Xewkija, kien iġibu wieħed mix-Xewkija, u baqa' iġiba xi ħadd. Ma kien iżammut, kien ma bdawx iġibu, issa raġgħu bdew. U din għaddisa bil-fors trid tiġi importata m'għandix Malta. Multa m'hemmx minnha, għax Multa li totla minnha tkun mejta. Ma tkunx sħiħa bħal medin, kattifni, din tkun sħiħa, tiflaħa l-ilma. Sewa, u wieħed bil-fors irrid iħalla tiddisha mal-qasab, jew jista' jarma? Ara, kerej tista' jagħmilha qasab biss. Sewa. Imma speċjalment għal-vupi ta' mal-ort u tkun malja żgħira jekk tukbek żgħira, disa ħjor. U d-disa hija ħaxixa u xek. Ħaxixa mana dik ħaxixa totla bħal li kikew bħalna ħatar ġnejna. Dik jgħidula ħafura jgħidula. Ħafura. Għax Tunis hekk ġejt l-mur Tunis ġbiri ħafura jgħidula. Għax darba minnim kit ħa nixtri u kellej, u għedt jien għalfa ħa nixtri kemmel dem u għedt fa ħammu. Nsimgħu ma xtroġ. Imma mbakka nġew wieħed bele u xtrojt. Mela, iġifieri inti qed tarma d-disa tiela l-fuq, sewwa, u l-qasba hija. Dik dejjem, l-ewwel tibda minnhaw, tagħmel dawra u tibda qed tnaqtnaj. U mbagħad hawn taqtaħħa u tarġa' tibda bil-kuntra. Tibda minnhaw. U dejjem iżid tnaqtnaj. U dejjem qed tagħmel loqda bl-imsella u xejn. Bil-labra. Bil-labra. U dejjem tissikka fuq kull kantuniera. Issa meta tispiċċalek id-disa, terġa' tqabba toħra. Ejja, terġa' tqabba taħra tkun hekk bħal medin ara. Kattrewwa. U mhix billi ħadd tagħmel l-punta, trid tissib il-dik tagħha. Il-vina, il-vija ngħidlek. Ħanajdlek. Arwa din il-din hekk għandek qasma. Sewwa. Tittagħmel hekk. Biex imbagħad għax tagħmelha xhur taħra, din tixxarraħ. Dejjem il-dik tagħha, kitbni? Sewa, kif qed teħe? Dejjem dik taħħa. Tispjega li tista' tibqa'. Mela, dejjem dik taħħa tinqasam. Issa. U kif tkun id-disa bħal jew xi tagħmel waħdek titkaċċat, dik tkun skalduta. Tittarmija. Tittarmija. Ara kemm ikolli jiġbi. Kollok biċċiet qed narawna biċċiet hawn. Tħallek ġewwa dejn. Għaw tittektew. Mhix bħal jew għax twila tħallija, dik imbagħad hawn ma tiġix sħiħa. Għax ma tibqax b'saħħitha wkoll. B'saħħitha ma jekkx. Anġ, per swas li verament il-telespettaturi tagħna qegħdin jieħdu pjaċir kemm niddiskutu sakemm qiegħed tarma u nispera li issa r-reġija wkoll tiffoka daqsxejn fuq ix-xogħol li qed tagħmel inti. Innassa, kemm bejn wieħed u ieħor id-dum pereżempju biex wieħed jarma naħsa, biex inti tarma naħsa dik is-sena. Bħalli kik jew inkun fis-sittieta fil-ħodu jien ngħid ħa nagħmel naħsa llum. U nagħmel sa 11. L-ewwel inkaxxar kasba jew tnaq minn dawn, għax din tkun kasba, u inkaxxarha bil-mewż. Jiġifieri dik tkun qasba minn dawk it-twila. U dik kif jirnexxilek tagħmel arqiqa hekk. Issa mbagħad x'intej li nagħmilli. Ejja, interessanti li naraw daqsxejn ukoll. Baxx ti tagħmel dik kasba u jiġifieri l-kuxra tagħha tħalli hemm. Għax ma tħallilhex il-kuxra u tagħmel hekk tinkisef. U bil-kuxra żżum. Iż-żum li tista' ddawwara. Iż-żum li tista' ddawwara. Għara daqxej il-sena, għara u daqxej il-sena. Ġifiri dik tal-inka sanda mal-meta għan sena din il-sena. Min tal-buznannu, u l-lum daw l-akkandi 60, ġifiri. Ġifiri għara daqxej kam għadda, zmin minnom.
U innassan, kemm wieħed isservih jew meta tajt ixma, din assa tajba, din assa ħażina. Għax innassa, bħal hekk ikun, n-nas tittu bżalija. Jekk taqbad il-ħew tittu rek f'poġġija, mhix taqbad poġġija bħal hekk ikun fuq dejn hekk u tinqasamluk. Mela issa, ngħidlek x'għandna jiena. Hawnhekk issa ħajurina daqsxejn kif naqtaw qasba. Kif inżommu l-ħut fin-nassa se nifqgħu hawnhekk. U nispera li mmorru naraw lill-Anġlu itella l-vopi. Jiena, Anġ, ħani għafawnek, mur prapara il-qasba. Mur prapara il-qasba, mur prapara il-nases, ħalli flimkien nerħula u nippruvaw daqsxejn nagħmlu il-ful u tispjegana t-taħlita tal-ful mal-aringi. Mela, aħna nerġgħu narawkom iktar tard, ħa naraw din is-sajda għall-vopi. L-ewwel naħli l-kostra. Nagħmlu waħda law. Waħda law. Għara sejvelin, kattiru marutlin. Issa nerġa' nagħmlu law. Waħda law. Imma billi ħafna naħdem, ma kif tiġi għalija xorta waħda. Veramente tnuħu pjaċir nara din is-sena hija esperjenza ġdida għalija nista' ngħid li qed nara mill-bidu x-xogħol li tieħu nassa. U llum nista' napprezza iktar u perswas li minu dilettant tas-sajt jista' verament illum japprezza x-xogħol li wieħed jirrikjedi biex jagħmel nassa li hija sena li mhijiex m'intix se tixtri oġġett li huwa faċli. Biex wieħed jagħmel u m'intix se ssibu daqshekk faċli. Issib persuna li hija dedikata li ħa tagħmilha bil-qalb biex inti fl-aħħar ikollok ir-riżultat li taqbad il-vopi u xejn. Prapara. Il-ful, prapara l-affarijiet, ħalli nerħu l-assajda. Xammorru nistadu xej ma' Anġlu għal-vopi, eh? Ninsabu ġajna ġewwa San Luċjan fil-fatt ninsabu din id-darba ma' persuna differenti ma' Rej. Rej, kif aħna? Kollox sew. Aħna diġà iltqajna diversi drabi ma' Rej. Iżda iltqajna ma' Rej din id-darba f'Mr. Fisherman biex niddiskutu ftit xi ħaġa meraviljuża. Dal-aquariums li hawn hawnhekk li jieħu ħsiebhom Rej. Rej insellimlek ġewwa Mr. Fisherman. Jiena taf l-eċitament tiegħi meta niġi hawn dejjem iqan qalli imħabba kbira lej il-baħar ta' pajjiżna. U fil-fatt li telespettaturi li għandna magħna jarawna sentuhom ftit informazzjoni rej pjuttost milli jiena informazzjoni rigward dal-aquarium. Jiġifieri se naqbdu topics differenti rej fejn nistgħu nwasslu lit-telespettaturi tagħna x'għandna madwarna fi x'tutt tagħna, għaliex tajjeb li nkunu nafu u nwaslulhom li l-ħut li se jaraw hawnhekk huwa ħut tal-Mediterran, huwa ħut tagħna. Rej, jiena se nħalli f'idejk għandna ħafna programmi din ir-rokna nitilqu bl-ewwel akwarium li tixtieq inti u nimxu minn hemmhekk. Fil-fatt hawnhekk l-akwariums l-ewwel neġgħu dan il-post biex nibdew minn hawn ġi miftuħ speċifikament tal-iskejjel, jiġifieri l-ewwel għan tal-post kien. Illi hawnhekk jiġu l-iskejjel tal-istat, il-privat.
Ok, u għawnek regolarment dartej fil-ġima jiġu għawnek. Għaw movimenti ġiviri, dan il-kanajtek, din il-kamra hija ħajja. Iva, għawnek jiġu regolari, skajjen, alright? Specialment tal-year 4 u year 5, minn year 4 il-fuq, peress illi għandhom anka fis-syllabus stess, alright? Aħna nużawhom bħala support da wkoll anka fl-istudji tat-tfal ta' dawn it-tfal. Mbagħad minn żmien għal żmien jiġu anka studenti oħrajn li jistudjaw il-biology, dawk li għandu systems of knowledge, alright, li kolhom proġetti speċifiċi wkoll u dak jien inkarigat ukoll minn li nieħu ħsieb anka s-support ta' daw l-istudenti li jiġu hawnhekk. Fil-fatt naqtalek diskors kemm hija xi ħaġa sabiħa dawn it-tfal li minn ta' żgħira diġà jistgħu jibdew japprezzaw daqsxejn. Iva, il-natura u xek. Fil-fatt aħna l-motto tagħna huwa promoting marine conservation through education. L-akwarium skol wieħed. Fil-fatt huwa anka armat bħala biotope akwarium li jsejħulhom, ok? Minhom meta tal-akwarium si fim nisew. Kull akwarium għandek ambjent partikolari biex il-ħut ikunu qegħdin fl-ambjent tagħhom, ikunu qegħdin jgħixu f'ekosistema sħiħa. Alright, pereżempju f'akwarium sid-dar. Noqogħdu attenti ħafna li nżommu kollox isu nkwatru spick and span. Hawnhekk kważi kważi minimu nippruvaw anke ħaxin żejjed nippruvaw nħallu. Dak li forsi d-dar ikun żejjed għalina ma jkunx żejjed biex ikun parti miċ-ċiklu naturali ta' dak l-akwarium partikolari. Mela Rej, għandna quddiemna fil-fatt ir-reġija diġà qed żgur turi dan is-sbuħija ta' dan l-akwarium. U nibdew daqsxejn jien qed nara qiex nanna l-ewwel ġiex metri tliet metri. Iva, dan fil-fatt jirrappreżenta dak il-parti fil-baħar fejn inti uniesel ġol baħar, alright, huwa viċin ħafna tal-kosta. Jifieri l-ewwel ftit metri, alright, ġol baħar, għaw Malta pratikament ikun dejjem motti, għax m'għandix dawk it-tides li għandhom barra. Right dejjem kważi pratikament motti bil-baħar ikun xorta. Qed tifhem qatt ma jinkixef dan. Sewwa. Qed tifhem wisq. Allura, ħafna mill-ħut jisibu ħafna post għal dawn il-ġebel u l-fed naraw kol l-artikli. All right? Għaw, ikun għaw daw it-tip ta' ħut, per eżempju, bħal mumma daw it-tird. Ekku, fil-fat naraw it-tird, et naraw il-buzulliqa. Il-buzulliqa, et naraw il-imsaqsen. Et naraw ħafna ħajja li tifel ta' 8 snin, 10 snin. Diġa ħajkun familjari ma' dan il-ħut. Iċċaw, jiena niftakar meta kelli din l-età. Kon diġa dawn il-ħut ħanajtek kienu diġa fis-sistema. Fimt? Iva, ġa tkun, ġa inti, ma dawl ewwel ma tiltaqax. Ma dawl ewwel ma tiltaqax pratikament, tibda tiġri b'dak naqra ta' kob żgħir, u taqbad bużulli għal hemm u bużulli għal hawn. Dan huwa ambjent li huwa interessanti ħafna għax. Dan l-akwarium fil-fatt jekk toqgħod belqed hawnhekk fil-kwiet. Wara ftit tal-ħinba tara ħafna annimali ħirġin minn kull imkien. Qed tifhem kollha mistoħbin imma mbagħad x'in isibu ruhom fil-kwiet tarhom ħirġin naqra. U dawn nimmaġina Rej li forsi tista' tina spjegazzjoni jiddependu kollha minn xulxin. Iwa, din hija ekosistema dejjem, il-baħar dejjem ekku. Mhux il-baħar biss, in-natura kollha. Ekku, ġifieri pereżempju, anke l-artikli qed nara, pereżempju naqsu ftit artikli minn pajjiżna Rej. Ma nafx jiena rajt li. Ejwa, jiena wkoll, jekk qed ninnota li naqsu xi ftit ukoll ma m'għandniex niltaqgħu magħhom daqshekk. U x'jista' jkun hekk inti l-opinjoni tiegħek Rej? Aħna kol dejjem waħlu, per eżempju, fil-pollution, per eżempju, waħda minnhom. Jista' jkun hemm raġunijiet oħrajn, jien naf bħalma pajjiżi oħra qegħdin jiltaqgħu mal-global warming bħala problema. Daw ma nafx, studji partikolari as such, jekk saru jiena qadni ma tqajtx magħhom wisq, imma jiġifieri jista' jkun li. Jiġifieri tajjeb dan ikun ftit ta' l-arm żgħir ukoll kemm importanti li nieħdu ħsieb dan il-baħar sabiħ li għandna. Kull bidla li naraw, hemm bżonn li ninvestigawha. Għal xiex qed issir din il-bidla, jista' jkun qed issir bidla naturali, għax naturalment id-dinja dejjem qed tevolvi, l-evoluzzjoni dejjem magħna, jiġifieri jista' jkun hemm anke xi raġunijiet sempliċiment naturali biss, ma jkun hemm xejn li ta' barra minn hawn. Imma jista' jkun hemm meta jkun hemm xi tibdili drastiċi speċjalment f'daqqa waħda. Għal xi bini investigaw. Wieħed mill-għanijiet pereżempju tal-Malta Center for Fisheries Sciences huwa dak li aħna naraw li nagħmlu riċerka speċifika fuq ċerti ħut partikolari biex minn fuqhom insiru nafu jekk hemm xi problemi għaddejjin fis-sistema kollha.
Illum kull imkien aħna qegħdin nippruvaw nieħdu kemm jista' jkun dik li taħula ecosystem approach. Jifieri inti mhux tara għal xi ton naqas pereżempju, imma tara is-sistema kollha. X'issa jkun ir-raġuni tkun mhux fuq it-ton partikolar, tifhem speċifikament fuq it-ton, it-ton ikun pereżempju riżultat ta' xi ħaġa oħra. Jiġifieri hija komplessa ma. Rej, aħna bħas-soltu il-ħin dejjem kripat f'kull programm. Nirringrazzjaw kun ispera li it-telespettaturi ħadu pjaċir isegwu dawn l-ewwel ħanajtek 4 metri ta' taħt il-baħar u isbuħija ta' dal-kuluri tal-artikli. Jiena nirringrazzjak sadaqshekk u hekk il-ba' min irid niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla fejn nibdew inżuru xi akwarium ieħor u niddiskutu. Għanaraw daċxej, xanaraw, ux sen waslu li t-telespettaru li l-għana. Grazie ħafna. Anġlu ġialina u se mmorru għas-sajda tal-vopi. Issa aħna raw daqsxejn ħajspjegana t-taħlita bej il-ful, l-aringi, il-ġobon, insomma, x'nispera li naqdu xi vopa, tlaqna flimkien għas-sajda. Fuq l-ewwel post tantx, mela, wasalna fuq l-ewwel post u se nibdew l-għaġna. L-għaġna tagħmilha għad-dar jew tagħmilha fuq il-post? Nagħmilha fuq il-post. Tagħmilha fuq il-post. Mela tlaqna ħa naraw l-għaġna tanġlu ta'. L-aħjar li sibt l-landa jien. Sibt l-landa tajba ġifieri. L-esta. L-iska tajba la, kieda l-esta u kien xi aħna tfa' minnha. Issa nibdew naġu minnha din tieħekra. Issa din naħak huwa, issa nibda naġu minn fuq. Illum, għax illum għaw s-sarda u l-aringi l-esti. L-esti u kien. U qabel naħseb intom kontu taħamlu intom, mux jekk? Kienna naħamlu u kienna nishtru. Imma naħamlu ma tanċ kienna naħamlu, għax kienna nsibu l-est. Kontu nsibu l-est. Nsibu l-est. Issa din naħamlu u ekkra. Din naħamlu għal t-tubluna, no? Issa dak għawa ful. Don ful, metħu. Inkaljot. Inkarwotu mitħiw. Don il-pupja mix fiw lek kif għandu jgħu, għax il-fiw don bil-kuxra. Sejda pupja kienu jkunu mela l-kuxra il-ful jgħamlu. Umbat nitfoftit il-mekkra. Umbat naġdu għek. Dejjem iż-żid sakemm taqgħet u x'hekk. Issa il-ballun qed jiġi ebes ħafna. Le. Dak is-sejn ħalmiju don. Issa don għandu minn dik l-iska tajba tal-landa l-bajda. Ġewwa il-fowl u naqra ringi xejn sarda. Rexxa sarda. U dejjem taġel. Kif qed naraw qed taġel ħafna bis-saħħa. Ejwa mhu nafsu. U tafsu għalik fil-fatt diġà tinx tagħmel riħa tal-fowl ukoll. U hekk għamilna l-ewwel ballum. L-ewwel ballum. L-importanti li tħawdu sawa. U tafsu bħala kekkra.
għanġ, għalli nispiegaw sew l-telespettaturi, ġiviri n-nassa tkun erba għami l-nisfir. Erba kem l-nisfir, u mbatt għamlu għazzawġ kaj ma' s-sufra. Ekek, sewa? Din ta' għamilek, u għetikum minnu, s-sessa ħana jlik wahda, ta' għamlu t-najn ek mbatt. Mbatt ċin taqsmu, l-dikkum finnu. Sewa? Ġiviri tajjeb ek, jirra. Tajjeb ek, s-sessa ħana jlik uf ta' għamlu għinti. Għamlu binti. Għana raw daq xej. Zum. Inti, zum, dejn, dejn. Jidak dejn, għazaw. Dikek. U ta' għabat s-subek. U nafsu. Għafas, sannufs, għafas. U nafsu sannufs. Ek, ek, ek. Sewa. U issa. Ek. Tajjeb, tajjeb. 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 U namlu għla bin dikek, kak. Trawet, nek. U hekk innassa l-istess sajda. Din iż-żummek ma tagħmilx hekk għax tneħħiwha minn ġalle minn ġal dok minn ġal ħabel. Ġibri mhix tissussuha twaqqafha. Ovvjament titċorba tere. Dik bastawak u żum innassa fil-biċċ. Żum innassa s-suda. Is-santu wa kwarta. Issa jien ġib biċċa ħobs tal-Malti, daq xej ta' ftira, nintefgħu relax, nistennew Anġlu għalinna għandna kwarta, daq xej ta' tzilma, biċċa ħobs u nistennew. U mhawx isbaħ minn hekk. X'taħseb Anġlu? Mela, mela. Mela naħdu nieklu. Tulu. Waslet ġim oħra għal-rokna tal-ċina, il-rokna li nistgħu ngħidu saret favorita tiegħi. Miegħi għandi ix-Chef Rodrik, Rodrik inxellim. Daqsi x'fina tnejn naħseb ir-reġija probabbli mhux qed ikollok problema biex ipoġġi tnejn flimkien. Għandna riċetta partikolari, x'għandna Rodrik dinja. Għandna riċetta sajfija, ħafifa ħafna, għandnagħmlu tom. Tom bil-kuskus, ħaxixa u mqattanna l-peppers, rabali, brunġiel, basal, leeks. Tadam, sandraj tomato u su gallik. U għonek għanna l-kuskus. Riċetta u koll nistgħu ngħidu li hija ta' malajr, sajfija, ta' malajr. U għalhekk naqdu mal-ewwel nibdew nagħtu bidu ħalli waslu lit-telespettaturi tagħna. U xi sema din riċetta, Rodrik? Ton bil-kuskus u l-kaponata speċi. Ton kuskus kaponata. Daqshekk. Ejja ħana naraw diġà qed jaqbad niġuh. Ħanibdew bil-ħaxix għax l-iktar li jdu. Issa dan it-tant. Għandi firdu t-tuna. It-ton ma jdumx biex isir, Rodrik, imma importanti ngħidulhom li. It-ton tixjatura, kemm taħżdu u daqshekk u nofs jibqa' aħmar. Ma olive oil. Dik inħallu għall-aħħar kif inkunu l-estim inkollu. Għu nistgħu ngħidu ġifieri kemm titfa' t-tonnu kważi. Eżatt, eżatt, eżatt. Aħna qam bitabjek. Għanna t-ton. Għanni grilljaw.
Johnny, insellim lek, għajna għal-ruħna speċjali saret, issa, tal-telespettaturi meta nibda nitkellem magħhom, qed juħdu verament pjaċir, kemm bl-informazzjoni tal-ikel u kif ukoll bl-informazzjoni tal-inbit. Illum Rodrik għamlinna plat verament tajjeb fil-fatt qiegħed ġej bil-plat, għawnu Rodrik. U nista' ngħid li preżentat sabiħ ħafna. Thank you very much, Rodrik. Thank you, Rodrik. Nerġgħu narawk. L-inbit tal-lum, Johnny. Mela, illum kif qed tajjeb intom, spjegat tajjeb intom, Rodrik preparalna tuna grigljata, tuna hija kwata meaty fish, għandha toma pjuttost robusta. Ekku da xejn. Akkumpanjata grilled vegetable, grilled Mediterranean vegetable sewwa. Forsi ċi t-rispettu ħajju daċċenta sorpriza għallum, għax akkumpanja bimbi taħmar. Imma il-tuna presli hija ħuta pjuttost flavors b'saħħithom, tiflaħ tiġi akkumpanjata bimbi taħmar ħafif. Aħna ovvjament għażilna emba li tipproduċi imbit ta' struttura light sewwa biex jakkumpanja il-flavors tagħha. Ġifieri illum ħanħatu forsi messaġġ ukoll xi forsi kemm xi ġdida differenti li tista' takkumpanja ħut ta' ċertu palata ċertu struttura mhux ħut delikat ma' nbit aħmar ħafif. U jiena naħseb li meta wieħed jesperimenta hija sakemm jesperimenta b'intenzjoni f'moħħu xejn jesperimenta naħseb li tkun xi ħaġa sabiħa. Ekku, nippruvaw jiena induqux taħseb. Jiena sendu daqsxejn it-ton l-ewwel. Imsajjar verament. Imsajjar tajjeb, pink minn ġewwa. Rodri kapaċi, unduq u daqsxejn. Dal-imbit, Josef magħmul mill-lenba tempranillo, sewwa, ovvjament imkabbra Malta, u dejjem eġġata fl-istilest li qabel ma tiġi bottiglja tal-lura għandek il-flavors tal-lenba biss u mhux moħbija kultant bil-flavors tal-injam. Sewwa, allura naħseb jiena. Jiblendja tajjeb. Jiblendja tajjeb ħafna. Johnny, proset, well done, irġajna l-qatna l-lik, aħna najdu grazzi ħafna l-telespettaturi tagħna, sen komplu niklu għax għanna daqxej platta ton u d-diemna babaw. Grazzi ħafna, inselmilkom, narakom il-ġimgħa d-dieħla. Għaddew il-kwarta u xie kħanġlu. U wara kwarta u jħet imur jitċekja daqxej ħana raw issa il-nas esta ħanġlu. ċħajamlu. U xej ikumnu suċċess. ħanġlu il-korrent jaffet għal din is-sajda. Jaffet jgħu ma kħedan sawar jgħu. Il-korrent ġiviri minar għadna ma tellajna. Il-korrent sawar. Għalinna l-korrent sawar. ħana raw daqxej jina kħanqom naqra bil-wif għaw kollanġ. Tix tiġbet. Le ġbet, iġbet, iġbet. L-ewwel waħd iġbet inti. Ekku, il-morelli għaraw daqxej xie ġmil. Il-proset għanx għara daqxej. Fejnu l-barri, fejnu l-barri. U għanġlu għalinna li bil-garanzija. Rupi sabiħa. Iju għaraw daqxej xie ġmil. Proset għanx hija. U dika. Min nassa wahda, eh? Nassa wahda dik. Din min nassa wahda. Ej, ħamurun tella l-oħra, raħna raw. Ħanerfa wahna, ħana raw daqxej. Xet offrinna din il-nassa. Issa il-nassa ta' Anġlu kienet tajba. Issa ħana raw daqxej, xej kun fija din nassa. Bettarewa, dik il-nassa ġdida. Din il-nassa ġdida għal-inna ġdida għara għaw daċċej. Issa ħana dik f'tamela. Il-morelli, morelli. Issa għamela, katra, katra. Għara xie ġmil, illu. Għara xie ġmil. Issa najdilkom l-innassa li tellajtin kien fija ektar għanġi. Ektar, ektar. Ġdida dek. Issa mux ġdida, mux ġdida. Urina naqra għanġi. Il-morelli għara daqxej sajda sabiħa minna. Nista' ngħidilkom li verament esperjenza sabiħa. Din il-mawra li morna ma' Anġlu spjegana daqxejn fuq in-nassa kif jarma nassa u
naħseb li tajna spiegazzjoni ċara wkoll blajnu ta' Anġlu kif wieħed jista' jipprova din is-sajda. Qegħdin nistgħu bej 20-25 qama font u nistgħu kif rajna issa kif tellajna nassa minn li hija vopi fera Anġlu. U ħanerġgħu nirħuha. U se nerġgħu nirħuha, ġifieri dina kienet it-tieni nassa, issa mmorru bil-kwiet. It-tielet nassa, ħana law daqsxejn it-tielet nassa x'qed tofrilna wkoll. Se din dejjem taqbad hekk. Ma tix tagħmel hekk xhur daħra għax hekk għalek il-ballum. Għax dak il-ballum ballan sa jżum. Ġifri dejjem bil-mod Anġ. Dejjem bil-mod, mela. Sentella u l-aħħar waħda ħana law daqsxejn. Fl-aħħar nassa xej konna. Anġlu qalli fidejk, fidejk, tella inti peress li qbadna sajda tajba. Il-Marelli! Nistgħu ngħidu li għamilna tliet sajdiet ta' vera. Wasalna t-teknika u r-rokna ta' din il-ġimgħa. U dil-ġimgħa se nitkellmu ftit meta wieħed imur bliska ħajja. Ovvjament f'dan il-ħames minuti huwa impossibbli li wieħed jispjega fid-dettall is-sajda għalhekk ikollna sajdiet f'Mister Fisherman fejn immorru sajda bliska ħajja programm sħiħ kif diġà għamilna minn Napli u kif ukoll se nagħmlu l-qudiem. Iżda tajjeb ukoll min ikun qed isegwina jgħid imma bliska ħajja mela. Aħna nistadu pratikament għal xi denċi u għal xi aċċola u għal ħut l-ieħor kollu ġeneralment bil-lurs. Iżda llum se nispjegaw ftit kif wieħed jista' juża xi sawrella, xi vopa, xi laċċa, xi liska ħajja. Mela, jew inkella anke xi siċċa biex imur għal xi aċċola. Ħanibdew daqsxejn. Mela, hawnhekk għandna stħajluha laċċa. Għanna dan l-apparat interessanti ħafna jisima Preda Pro l-isem ta' din il-kunċett ħanajtek huwa sempliċi ħafna. Da li għandek vantaġġ b'din is-sistema hija li wieħed anke jekk forsi ma tantx jaf jilliska ħuta ikun faċli ħafna b'din is-sistema x'din is-sistema il-ħuta tinżamlu dritt ħafna. Hija sistema faċli ħafna għaliex kif qegħdin naraw hawn dan it-tubu hawnhekk jidħol ġewwa ħalq il-ħuta, hawnhekk għandna labra nafsuha ġo ras il-ħuta u mbagħad is-sunnara kemm imbendluha mal-ġenb tal-ħuta. U hekk ikonna jiena ma nistax għax ovvjament din hija loro hawnhekk huwa tal-plastik ma nistax imma bażikament nispera li hekk qed issegwi r-reġija li tkun iffurmata hekk u b'din il-paletta nista' ngħidilkom li l-ħuta timxi u tagħmel dan il-moviment ta' dan id-demb permezz ta' din il-paletta li qiegħda magħmula tajjeb ħafna li tom sabiħ. Għalhekk jekk forsi wieħed qatt ma mar bil-liska ħajja b'din l-lur hija interessanti li jipprova. Mela, ukoll nistgħu nużaw metodu ieħor interessanti li ħanajtek huwa l-iktar metodu popolari fejn għandna żewġ tisnanar u għandna il-pilot hook li timxi kif qed insegwu minnaħa għall-oħra. Mela, ħanurikom daqsxejn ukoll kif wieħed jista' isannar din is-siċċa. Il-pilot fish hija importanti il-pilot hook ukoll insandruha mad-demb tas-siċċa. Hekk kif qegħdin naraw u mbagħad ninżlu l-isfel u naddattaw skont is-sajż tas-siċċa li jkollna. U s-sunnara l-oħra inqabduha mal-qiegħ. Naraw li jkollna l-ispazju biżejjed, niċċekkjaw li tkun qiegħda tom tajjeb u hekk nispera li r-reġija t-turina hija siċċa perfetta armata bil-pilot hook tid-deriġi is-siċċa u s-sunnara l-oħra imqabda mal-branka u hekk għandna armar
biex nistgħu marru nistadu u nistgħu nużaw msella u nistgħu nużaw anka siċċa jew klamar. Wasalna għall-aħħar ħaġa li hija interessanti ħafna. Huwa huma żewġ tikrapar bil-feathers u għatubu huwa tubu fluorescent. Allura dan jattira ħafna nistgħu anka nagħmlu xi strixex ta' xi siċċa għax jattira ħafna il-barakuda. Din kienet ir-roħna li ddedikajna din il-ġimgħa tekniku u informazzjoni inselmilkom narakom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna. Għanna fuq il-moll spiċċat is-sajda ta' din il-ġimgħa, sajda verament interessanti, bin-naħses għal-vopi, jien nista' ngħid li konċieda lin-naħses li għamel Anġlu verament ta' vera, għaliex mal-ewwel kenna erba' sajdiet verament żbieħ, kull kalata li tellajna kenna ħafna vopi Anġ. Verament u kif qegħdin naraw, għandna sajda verament sabiħa, sajda vopi. Ma domniex, Anġ, iżda verament hija xi ħaġa sabiħa. Spiegajna kif isir l-alf, kif nippreparaw Anġlu verament spiegħanna tajjeb, Anġ jiena nixtieq nirringrazzjak tal-li oġbok taċċetta l-istedina tagħna fuq il-programm Mr. Fisherman. Nispera li l-qudiem ikollna xi sajd oħra flimkien nesperjenzaw minn għawdex. U mmorru nistgħu għall-klamari. Grazzi ħafna nsemmilkom narakom il-ġimgħa d-dieħla. Yeah.